Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu u l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Vanessa Borċ. L-lum ħuti il-Knisja tagħmel il-festa lill-familja. Fl-antik konna nagħmlu il-festa sempliċement biss il-Santa Marta. Il-Papa f'dawn l-aħħar snin ried li f'din iċ-ċelebrazzjoni mhux biss niftakru f'Marta, imma Marta, Marija u Lażru. Dawn it-tliet aħwa li mhux biss kienu ħbieb tal-Mulej Ġesu, imma laqgħu f'darhom lil Kristu. Jalla il-familji tagħna ikunu familji lesti miftuħa biex jilqgħu il-preżenza ta' Alla fihom. Fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna hija ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Ibnek Ġesu oġbu li Santa Marta, Marija u Lażru jilqgħuh għandhom bil-qalb. Għat-talb tagħhom għatina li naqdu bil-fedeltà lil ħutna kollha fi Kristu biex inti tilqana għandek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu il-mulej u kull ma ordnalu. Il-poplu wieġeb bleħen wieħed u qal: kull ma qalinna l-mulej nagħmluh. Mosè kiteb il-kliem kollu tal-mulej u filgħodu kam bena artal taħt il-muntanja u waqqaf 12 il-plier għat 12 il-tribu ta' Iżrael. Imbagħad bagħat xi żgħażagħ minn ulied Iżrael biex joffru sagrifiċċji u joqtlu oġiela bħala sagrifiċċji tasliem lill-mulej. Mosè ħa nofs id-demm u kedu fi bwieki u xerret in-nofs l-ieħor fuq l-artal. Imbagħad ħa l-ktieb tal-patt u kara minnu hekk li seta' jisimgħu il-poplu. U huma qalu: kull ma qalinna l-mulej nagħmluh u nisimgħu minnu. Mosè imbagħad ħaddem u wiroxxu fuq il-poplu qal: hawn id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien: għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Alla il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla' ix-xemx sa ma tinżel minn Sijon il-ġmil tagħha. Alla wera id-dija tiegħu flimkien. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Iġimgħu l-ħbiebi qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju u jħabbru s-smewiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq flimkien. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u rott il-loli il-wedit tiegħek imbagħad sejjaħli fjum id-dwejjaq jien neħilsek u int tweġġaħni flimkien. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Jekk iġobkom inkomu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja.
ilkow bil-ħlewa l-kelma imħawla fikom li tista' issalvalkom ruħkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġab parabola oħra lil folla u qalilhom: Is-saltna ta' xmewwiet tixbaħ lil wieħed raġel li żera żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. Iżda x'in in-nies kienu reqdin, ġiladu tiegħu żera sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Risqu l-qaddejja fuq sit il-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fil-għalqa tiegħek, mela din is-sikrana mnejn ġiet? Iżda hu qalilhom: Dil-biċċa għamilieli xi jgħadu tiegħi. Trid immorru niġbruha, qalulu il-qaddejja. Qalilhom: Le, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom nejn ta' ilgħu magħha il-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad ngħid lill-ħassada: Iġbru s-sikrana l-ewwel u warbtuha qatta għall-ħruq. Imbagħad qiegħdu l-qamħ fl-imħażen tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Vanġelu tal-lum eżies jagħmlilna l-kuraġġ. Għax ħafna drabi aħna fil-ħajja inħabtu wiċċna propju ma' dan. Issib min jgħidlek tagħmel it-tajjeb u issib min jagħmillek l-inkwiet. Imma l-Vanġelu tal-lum barra li huwa realtà, għax il-kelma ta' Kristu tkellemna għal-realtà għal-moment ta' ħajjitna, qed jagħtina ċertezza li il-ħażin għalkemm jidher bħalli kieku qiegħed jirbaħ għandu tmiemu. Se jinġabar u jinħaraq. Imma t-tajjeb m'għandux tmiem, mhux se jinħaraq, imma jinġabar u jitqiegħed fl-imħażen. It-tajjeb li tagħmel int, it-tajjeb li nagħmel jien, eżies, mhuwiex mitluf quddiem Alla. Anzi li rridu noqogħdu attenti huwa proprju dan. Għax ħafna drabi s-sikrana hemm ġlieda fil-ħajja tagħna jekk nagħmel xi tajjeb jew impatti għal ħażin. Jew inkun jien li niżra l-ħażin. Jew nżommu quddiem għajnejna din il-parabola. It-tajjeb għandu tmiemu. Il-ħażin għandu tmiemu, imma t-tajjeb ma jispiċċa qatt. It-tajjeb ħajjingħaqad ma' Alla fil-glorja tas-sema. Ma nafx intbaħtux bit-talba sabiħa li bdejna propju din il-quddiesa fit-tifkira ta' din il-familja li laqet f'ħajjita lil Kristu. Anke quddiem il-mewt ta' Lażru, għalkemm ġew fid-dubji imma żammew Marta u Marija fuq il-kelma ta' Ġesu. U meta Ġesu jgħidilhom temnu u temmen inti li jiena l-qawmien u l-ħajja, Marta tgħidlu iva mulej, jiena nemmen li jien l-qawmien u l-ħajja. Hija l-istess ħaġa li qed jgħid lili u lilek. Temmen int li jittajjeb mu ħajjintem qatt.
temmenint li jittajjebu estensjoni, kontinuazzjoni tal-imħabba tiegħi lejk. It-talba li jedna dil-għodu talaq propju b'dawn il-kliem. Għamel mulej li kif Marta, Marija u Lazzru laqgħu għandhom f'darhom. Għat-talb tagħhom aħna wkoll għad niġu mill-qwejn minnek. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Ilqa' f'ħajtek il-mulej. Iftaħ qalbek għalih. Ħalli hu ikunu stess li jħadnek miegħu. Ħuti jes, il-kol kemm aħna bħal naġa mitlufa illum ninsabu l-poplu maħbub ta' Alla. Jew għalhekk fiduċja inresqu it-talbit tagħna il-mulej Ġesu. Ntolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek sabiex tkompli il-missjoni tagħha dik li tiżra il-kelma tiegħek it-tajjeb fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu. Jitolbuk mulej sabiex quddiem il-ħażen aħna mhux naqtgħu qalbna imma nfittxu li nikbru fil-fiduċja tagħna fik u npattu għal ħażen bit-tajjeb tagħna. Nitolbu. Għalina l-koll sabiex tkun il-kelma tiegħek li tmexxina u l-pedament ta' kull deċiżjoni li nagħmlu fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Nitolbu għall-morda, l-anzjani, dawk il-persuni li jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna biex f'dawn il-persuni morda il-kull kemm aħna naraw ix-xbija tiegħek li qed tistenna minn għandna li nilqgħuk u nuruk imħabbitna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inroddulek ħajr għal ġid kollu li jintatina bħala xhieda tal-imħabba tiegħek. Għamil li aħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nirrispondu għal imħabtek bl-imħabba tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin noffrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nxandru mulej l-ġubijiet il-kbar li jinta għamilt ma' Santa Marta, Marija u Lazzru fiċ-ċokontana nitolbu il-kobor tiegħek biex kif lilek oġbuk fix-xhieda ta' imħabbithom ekku koll joġbok tilqa is-servizz tagħna ta' għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Inta għallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba hekk kbira ta' xhieda qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha aħna ntennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Murej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Vanessa Borċ u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj la tħarjex lejn dnubietna. Zdaħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsolix tħol taħt is-saf tiegħi, iżda jitkellmu waħda ħrufi tkun fejn.
San Bernard għandu sentenza tas-sew sabiħa u jgħidlek ħaddan il-kelma u tintebaħ li il-kelma tħaddan lilek. Kelma ta' Ġesu. Hekk aħna f'dawn il-momenti qegħdin inħaddnu fina il-preżenza ħajja ta' Kristu li rċevejna fl-Ewkaristija. Però jew nintebħu tas-sew li huwa hu li qiegħed iħaddanna kull mument tal-ħajja tagħna. U sejjer ikun hu wkoll li jgħid iħaddanna biex idaħħalna fid-dar tal-Missieħ. Jew għalhekk fi skiet ta' qalbna nirringrazzjaw lil Mulej Ġesu għal din l-imħabba infinita tiegħu lejna. Nitolbu. Irċivejna Mulej il-ġisem imqaddes u d-demm mażiż ta' ibnek il-waħdini. Għamel li din it-qarbina tenna ninfatmu mill-fruwat tal-art biex fuq l-eżempju ta' Santa Marta, Marija u Lażru inħobbuk dejjem iżjed minn qalbna sa ma naslu filena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema. Bi Kristu Siedna, il-Mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet biex hekk il-Verġni Mbierka tkompli żomm ħajja il-preżenza ta' Kristu fil-familji kollha tagħna. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.